Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Il-President tal-Latvja Edgar Rinkevics jinsab f'Malta għaż-żjara statali ta' 3 ijiem u ntlaqa mill-President ta' Malta George Vella fil-Palazz ta' Sant'Anton. Kien għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu meta il-President tal-Latvja ġie milquh fil-bitħa tal-Palazz ta' Sant'Anton mill-President Malti, il-Prim Ministru Robert Abela, membri tal-Kabinett u l-Korp Diplomatiku. Membri mill-Forzi Armati ta' Malta daqqgħu l-innijiet nazzjonali kemm tal-Latvja u wara l-innu nazzjonali Malti. Wara iż-żewġ presidenti spezzjonaw il-Gwardja tal-Unur. Meta indirizzaw lil ġurnalisti iż-żewġ presidenti ikkonfermaw ir-relazzjonijiet bilaterali eċċellenti bejn Malta u Latvja. Intqal li ddiskutaw opportunitajiet biex ikomplu isaħħu daw ir-relazzjonijiet diplomatiċi li bdew 34 sena ilu. Iż-żewġ kapijiet ta' stat tkellmu dwar l-isfidi li għaddejjin fosthom bil-gwerer fl-Ukrajna u fil-Lvant Nofsani. Il-President Malti semma kif pajjiżna qed tindirizza dawn l-isfidi fil-kapaċità tagħha permezz ta' siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda u issa anke bil-preżenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE. Tkellmu dwar kif iż-żewġ pajjiżi se jibqgħu jsostnu biex tispiċċa l-gwerra fl-Ukrajna u jgħinu lil dan il-poplu. Dan anke kif maqbul fis-Summit Speċjali tal-Kunsill Ewropew permezz ta' għajnuna ta' 50 biljun euro minn fondi Ewropej. Dwar il-Lvant Nofsani, il-President Vella qal li s-sitwazzjoni f'Gaza mi sabiħa xejn fejn diġà nqatlu eluf ta' persuni. Intqal li dialogu importanti biex jitwaqqaf dan il-konflitt anke f'istituzzjonijiet internazzjonali bħall-Unjoni Ewropea. Tkellmu wkoll dwar il-migrazzjoni li ta' sfida għall-Unjoni Ewropea, speċjalment fil-ġlieda kontra traffikar tal-bnedmin fir-reġjun tal-Mediterran. Il-President tal-Latvja tkellem dwar kif din iż-żjara qed issir fl-20 anniversarju meta iż-żewġ pajjiżi saru stati membri tal-Unjoni Ewropea. Għal din il-laqgħa bilaterali kien hemm preżenti wkoll il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ewropej u l-Kummerċ Malti Ian Borg. Fil-Palazz ta' Sant'Anton saret ukoll ċeremonja ta' bdil ta' dekorazzjonijiet fil-Preżent Malti ta' isħubija onorarja tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu fil-grad ta' Kumpan tal-Unur b'kullar lill-President tal-Latvja. Minnaħa tiegħu il-President Rinkevics ta' kmandant tas-salib tal-Ordni ta' 3 stilel bil-katina tal-Ordni lill-President Malti George Vella.